il-viżjoni tagħna hija wegħda ta' integrità. Li nibnu mill-ġdid il-fiduċja li tnaqret fl-istituzzjonijiet tal-Gvern. It-trasparenza u ir-responsabilità se jkunu il-karatteristiċi tagħna. It-tiġdid ekonomiku huwa t-tieni impenn tagħna. Se nsostnu vjaġġ ekonomiku ta' trasformazzjoni, viżjoni ekonomika li tagħti valur lill-impjiegi, impjiegi ta' kwalità għolja. Kienet din il-viżjoni li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula nieda il-pjan ekonomiku tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech spjega kif is-settur tal-edukazzjoni u dak tas-saħħa ikunu qed jirċievu attenzjoni massima bla preċedent taħt gvern ġdid nazzjonalista. Dan fil-waqt li l-enerġija nadifa ser tkun fuq qudiemnet tal-aġenda tal-Partit Nazzjonalista bil-valuri tad-demokrazija mill-ġdid jibdew jiġu sostnuti. Bernard Grech qal li taħt Gvern Nazzjonalista Malta ma tibqax tiddependi aktar fuq ix-xogħol tal-barranin li ġejjin minn barra l-Ewropa. Imma aħna differenza mhux biss nitkellmu imma nieħdu azzjoni, mhux biss nippjanaw imma nwettqu, mhux biss nuru x'inhu nuqqas imma anke nuru x'inhija l-viżjoni. Għall-Gvern l-unika ħaġa huwa li jibqa' għaddej bil-mudell ekonomiku preżenti. U l-ordinja ċ-ċertezza li għandek. Jew Gvern tal-Labor li qed ikompli jżid il-popolazzjoni f'pajjiżna, jew Gvern Nazzjonalista immexxi minni li ħa id-deċiżjoni li l-popolazzjoni f'pajjiżna ma tistax tibqa' tikber għaskapitu tal-persuna. U allura ħankun qegħdin nirrażnuha u iva il-popolazzjoni taħt Gvern Nazzjonalista immexxi minni tkun qiegħda wkoll tonqos għaliex mhux aċċettabbli għalina li nibqgħu nimpurtaw iċ-cheap labor u f'kundizzjonijiet li ma jinxirqilhomx inkunu qegħdin nużawhom u nabbużawhom. Aħna rridu viżjoni u ekonomija ta' eċċellenza mhux ekonomija tal-massa u tal-abbuż. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll id-deputat Jerome Caruana Cilja li minnaħa tiegħu qal li l-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li jista' jagħti nifs ġdid lill-pajjiż. Huwa spjega wkoll li l-ewwel għandha ssir analiżi tal-fatti biex nifhmu pajjiżna f'liema sitwazzjoni qiegħed u bekk inkunu nistgħu nifhmu fejn ser immorru. Dan filwaqt li fakkar kif il-Gvern abbanduna għal kollox is-settur tar-riċerka u l-innovazzjoni. Aħna qed noffru viżjoni ekonomika illi ssaħħaħ il-productivity levels. Għalfejn qed ngħid dan u għalfejn dan huwa importanti. Titjib fil-produttività tax-xogħol, il-productivity levels, huwa importanti biex jixpruna it-tkabbir ekonomiku għaliex jippermetti li l-ekonomija tipproduċi aktar bl-istess ammont ta' riżorsi jew li tipproduċi l-istess ammont ta' oġġetti u servizzi b'inqas riżorsi ma' żmien. Dan huwa partikolarment importanti meta wieħed iħares lejn modi kif titjib is-sostenibilità fit-tul mingħajr ma jiġu perikolati l-standards tal-għajxin tagħna. Anzi, żieda fil-produttività tax-xogħol tippermetti wkoll li kumpaniji Maltin jikkompetu b'suċċess fis-suq internazzjonali u fit-tul issarraf f'pagi ogħla u kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar għal ħaddiema u l-impjegati. Min-naħa tiegħu id-deputat Ivan J. Bartolo tkellem dwar l-importanza ta' mudell ġdid li wassal sabiex jiġi indirizzat it-tkabbir tal-popolazzjoni bla reżan hawn u semma l-istrateġija ta' business continuity. Żmien sabiex Malta taġġusta l-andament ekonomiku, soċjali u d-direzzjoni l-qudiem. Punt ieħor huwa l-brand identity, proġett ewlieni sabiex Malta mill-ġdid takkwista reputazzjoni tajba u integrità soda, dan fil-waqt li jinħolqu niċeċ ekonomiċi ġodda. Industrija jfisser li inti għandek l-edukazzjoni, industrija jfisser li inti għandek skema kif tagħmel skills transfers. L-industrija ġdida tfisser li inti barra li għandek l-edukazzjoni u għandek l-iskema li qed tagħmel il-marketing u l-promotion kif suppost u qed tara fejn Malta tiffitja, mhux bħalma minna fil-blockchain. Daka kien u għadu proġett fallut. Kien qed idea tajba, però fallewh. Fallewh qabel ma beda. Allura iva għalfejn l-industriji l-eżistenti u l-industriji l-ġodda għal raġuni importanti ħafna. Kemm hu importanti li żgħażagħ tagħna li qed nara anke ftit qudiemi hawnhekk minnkom, kemm hu importanti li żgħażagħ tagħna ikollhom it-tama f'pajjiżhom, ikollhom dik li tissejjaħ hope, qed ngħid it-tama bil-Malti,
li jien nista' nsib ġob ta' kwalità f'pajjiżi. Minnaħa tiegħu id-deputat Ivan Castillo qal li qed naffaċċjaw bidla komplessa li ma tistax tiġi trattata b'soluzzjonijiet sempliċi u tenna l-importanza li pajjiżna jnaqqas id-dipendenza fuq cheap labor biex ikollna ekonomija b'saħħitha. Ir-realtà hi li l-gżejjer tagħna huma overpopulated. Il-kwalità tal-ħajja tagħna qed bagħti. Darba kellna ekonomija b'saħħitha b'inqas nies u impjiegi ta' valur miżjud. Għandna viżjoni ekonomika li se tippermettilna nerġgħu immorru għal dik l-ekonomija. U allura fassalna wkoll għodda biex isir tapering tal-overpopulation matul din it-tranzizzjoni. Hawnhekk l-SCA database se tippermettilna nuddu deċiżjonijiet informati. Working visas se jinħarġu biss għal tipi ta' impjiegi li verament għandhom bżonnhom għal ħaddiema tagħna u għal pajjiżna. Se tippermettilna nindirizzaw l-abbużi u nwettqu dak li għandu bżonn il-pajjiż. Ser jiġu stabiliti wkoll miżuri ta' salvagwardja biex jiġu żgurat li l-ħaddiem barranin ikun kwalifikat b'mod sħiħ qabel il-wasla tagħhom ġewwa pajjiżna. Intant fit-tmiem ta' din il-konferenza Bernard Grech wasta l-messaġġ ta' sama fejn wiegħed il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern issaħħaħ ir-reputazzjoni u l-integrità ta' pajjiżna, joħloq impjiegi ta' kwalità, poġġi lin-nies fiċ-ċentru tal-politika tiegħu u jsalvagwardja id-demokrazija.